Il-ħadd li msieħba soċjali tkellmu kontra li tinħoloq klima ta' elezzjoni bikrija u dwar dan ikkummenta wkoll l-opinjonista Michael Falzon li fil-programm Arena innota l-kampanja aggressiva tal-kap tal-oppożizzjoni. Jista' jkun illi kien hemm kalkolu illi at this point in time Simon irid jidher iktar aggressiv. Ma taħdem din it-tattika. Issa taħdem xi le, argument ieħor. Jien personalment ma naqbilx magħha. Kif żvelajna fl-aħħar ġimgħat fid-Dar Ċentrali kien hemm qbil li l-Partit Nazzjonalista joħloq atmosfera elettorali. Saħansitra b'mass meetings u saħansitra vot ta' sfiduċja fil-Gvern. Mozzjoni ta' sfiduċja li fi kliem l-opinjonista Michael Falzon se taħdem kontra Simon Busuttilu u l-Partit Nazzjonalista. Ta' tagħmel votazzjoni tal-Gvern lill-membri tal-Gvern iktar ħataqadhom kontra tiegħek. Jiġifieri, però hekk dik it-tattika li